Mina li mill-Power Station ta' Delimara kellha twassal għal post magħruf bħala Refuse Disposal Center fil-Power Station tal-Marsa. Proġett li kellu jsir mill-kumpanija Rocket Limited li rebħet kuntratt wara sejħa pubblika. Lura fis-sena 2000 il-gvern kien ħabbar proġett biex tinħoloq mina li tgħaqqad iż-żewġ Power Stations flimkien, dik tal-Marsa u l-Power Station ta' Delimara. Ix-xogħol fuq il-mina kellu jdu maddejn sentejn biex fl-2002 jitlesta. Tikkonferma dan risposta li kien taf fl-2001 Joseph Bonnici, dak iż-żmien Ministru għas-Servizzi Ekonomiċi, għall-mistoqsija tad-Deputat Laburista George Vella. Minflok ix-xogħol biex inbniet din il-mina dam sejjer 10 snin sħaħ bl-ahhar xogħlijiet lestew fl-2010, kif ikkonferma issa l-Ministru Tonio Fenek fil-Parlament għall-mistoqsija tad-Deputat Laburista Evarist Bartolo. Dan anke jekk lejliet l-ahhar Elezzjoni ġenerali fl-2008, il-gvern kien ħareġ jgħid li l-mina li tgħaqqad iż-żewġ power stations hija lesta. Il-proġett kollu kellu jiġi jiswa 4,800,000 euro. Minflok ġie jiswa 8,700,000 euro. Dan ifisser differenza ta' kważi 4 miljun euro, jew spiża ta' 80% aktar mill-istima oriġinali.